Il-Partit Nazzjonalista għandu għal-qalbu l-valur tal-ħajja mill-konċepiment sal-mewt u allura qed ikun fuq quddiem bi proposti li jagħmlu l-ġid u jissalvagwardjaw il-ħajja b'kull mod u minkejja li waqt il-kriżi tal-COVID-19 il-Gvern eskluda lill-Oppożizzjoni mid-diskussjonijiet hi obbligata li tagħmel il-parti tagħha għall-ġid tal-poplu Malti u Awċi. Fl-eqqel ta' din il-pandemija, il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jitkellem ma' esperti u NGOs biex tassew iħoss il-polz tal-poplu. Flimkien mal-proposta biex il-Gvern iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-familji Maltin b'50%, l-Oppożizzjoni ħarġet b'aktar proposti din id-darba immirati direttament lejn l-anzjani u l-pensjonanti. Mediċini u rekwiżiti essenzjali għandhom jibdew jitwasslu fi djar għalxejn indaħlu miżuri li jipproteġu lill-anzjani u lil dawk b'mart kroniku jekk il-Gvern iħalli lil xi persuni barra. M'għandux ikun hemm tbatija minħabba mediċini li qed ikunu out of stock. Il-Gvern irid jintervjeni biex jara li din is-sitwazzjoni tissolva. Ma jibqgħux iħallsu prezzijiet għoljin għal mediċini u għal ċerti prodotti tal-iġjene l-afsa minħabba prezzijiet aktar għoljin li qed ikollhom iħallsu għal oġġetti bażiċi u sanitarji u għal xi mediċini. Il-Partit Nazzjonalista għaldaqstant qed jipproponi wkoll li l-Gvern jesplora l-possibilità li l-pensjonanti jirċievu bonus bażiku u meqjus addizzjonali mal-pensjoni biex bekk il-Gvern iwieżen lill-pensjonanti brabta ma' dawn iż-żidiet fil-prezzijiet u anki ħalli jkun qed jerfa' parti mill-pis finanzjarju li dawn qed iġarbu minħabba l-kriżi. Barra minn hekk, il-Gvern jeħtieġ jiżgura li l-persuni li jaħdmu mal-vulnerabbli u mal-anzjani ma jkunux nieqsa mir-riżorsi u t-tagħmir li jeħtieġu biex ħadd ma jkun fil-periklu. Il-Gvern kien ukoll imħeġġeġ jagħmel it-testjar aktar estensiv fuq il-care workers fid-djar tal-anzjani u fost l-anzjani residenti. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus u mid-deputati Marija De Guara u Ivan Bartolo, il-Partit Nazzjonalista ressaq numru ta' proposti oħra fosthom għajnuna finanzjarja lill-NGOs u moratorji fuq numru ta' pagamenti.